Il-ftehim il-ġdid tal-Air Malta illi tfassal mill-Gvern wara li falla l-ewwel wieħed ġie deskritt mill-MEA bħala pakkett oxxen, ftehim il qablu fuqu 95% tal-ħaddiema li huma membri tal-General Workers Union. Fi stqarrija l-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem ikkundannat lill-Gvern għal manuvri li wettaq fl-aħħar sigħat u fisruhom bħala serqa ta' flus il-poplu. Dan għaliex il-ftehim il-ġdid se jiġi jiswa mal-50 miljun euro. L-MEA ikkundannat lill-Gvern għal fatt li lanqas biss prova jalloka lil ħaddiema tal-Air Malta mas-settur privat wara li hu stess wettaq dik li l-MEA sejħitilha traġedja ta' żbalji u minflok għamel sforz biex joffri impjieg lil ħaddiema tal-Air Malta qabad utom pakkett ta' flus biex jeħles minnhom. Fi stqarrija bi kliem ibes ferm, l-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem tajt li l-Gvern b'dan id-deal mal-General Workers Union qiegħed biss juża l-flus mit-taxxi li jħallsu n-nies sabiex jipprova jirranġa il-froġa li saret minnu stess. Permezz ta' dan il-ftehim il-ġdid, issa l-impjegati se jkunu qed jestendu l-ħidma tagħhom mal-Air Malta sal-31 ta' Diċembru, bil-kundizzjoni li jaħdu magħhom it-take home pay li kienet miftehma fil-ftehim oriġinali ta' frar illi għadda. Somom għall-irtirar volontarju ġew riveduti l fuq ukoll biex ħaddiema li jażlu li jirtiraw mill-impjieg se jkunu qed jieħdu minn 40,000 euro sa 250,000 euro kull wieħed.